Għandu 13-il sena u l-ena tiegħu isuq ir-rota bħala forma ta' eżerċizzju bħala passatemp imma wkoll sabiex jagħmel karità. Nil Kassara propju fl-aħħar sigħat tas-sena l-oħra organizza attività li permezz tagħha saq ir-rota mad-Dawra ta' Malta tul ta' 127 km flimkien ma' numru ta' ċiklisti oħrajn biex tingħata għajnuna lil Puttinu. Ma' TVM News iż-żagħżugħ tkellem dwar il-faxxinu li għandu għar-rota. Nsuq ir-rota għax nidra il-kampanja u ma noqgħodx nħammeċ l-arja ta' madwari. Ġifieri inti tħobb issuq ir-rota l-aktar fil-kampanja sewwa? Ija, għax niskarta ħafna karozzi. U għalli fil-kampanja jinħasat inqas meta jdoqqu l-ħorn il-karozzi, għal ukoll li fit-triq meta persuna tkun qed issuq ir-rota issib minn kollox. Hemm min jirrispettak u hemm min jissikkak imma issa drajthom. Ġifieri jkun hemm min jissikkak għax jgħak bir-rota? Ija, ikun hemm min jisallab fuqek jipprova. Għaliex? Għax huma għax jgħidu li aħna nagħlqula mit-triq meta mhux vera. Jappella l-aktar spazju għal min isuq ir-rota sabiex bekk kulħadd jirrispetta lil xulxin. Jekk jagħmlu żeb bike lanes ikun hemm iżjed fejn ir-roti jsuqu u l-karozzi għaddu żjed aħjar minn magħna. Godwin Mr. Neil kuntent li jibnu mhux biss iħobb ir-rota imma anke qed jużaha biex qajjem għarfien u jagħti karità. Aħna l-inkwiet tagħna li jiġi b'xi daqqa lura. Efhem, u kieku kulħadd bħalma ngħidu jiġifieri ikkollu rota jew jiġri fit-triq anki b'motur, kieku dil ħaġa kulħadd ikun konxju u iżjed joqogħdu attenti milli joqgħdu l-ħadd ieħor. Jiena per esperjenza tiegħi kif nara motur, inżomm il-bot minnu għax jien għandi motur. Issa l-istess b'rota. Nil Kassara esprima xewqa li aktar nies jibdew jużaw ir-rota u biex l-infrastruttura tat-toroq issir b'tali mod li tinkoraġġixxi l-użu tar-roti.